Il-lider tal-Labor Robert Abela indirizza lill-anzjani fil-bini tal-General Workers Union f'attività dominata minn attakki kontinwi kontra l-Partit Nazzjonalista u kontra Bernard Grech kif ukoll persuni u entitajiet li ma jaqblux mal-Labor. Matul l-attività spikka l-intervent tal-eks segretarju ġenerali tal-Union Tony Zarb li saħansitra qabbel il-Partit Nazzjonalista ma ġeraħa li ddum biex tgħaddilek. L-istess Tony Zarb li meta kien fit-tmexxija tal-Union organizza ħafna attivitajiet tal-massa bil-barka tal-Labor sempliċiment biex jagħmel ħsara lill-Gvern Nazzjonalista f'perjodu meta pajjiżna u l-kumplament tad-dinja kienu qed jiffaċċjaw l-isfidi li ġabet magħha il-kriżi ekonomika internazzjonali. Fis-sala ewlenija tal-Union li tpinġi lil annifisha bħala waħda indipendenti, Tony Zarb appella għal aktar minn darba għal vot favur il-Labor u għalkemm hu nnifsu u sinonimu mal-passat aggressiv tal-Union u tal-Labor tkellem dwar il-futur. Il-futur tal-pajjiż. U dan fil-waqt li għalaq l-intervent tiegħu bi-slogans tal-passat. Pajjiżna li għalidna dejjem kien jiġi l-ewwel. Minnaħa tiegħu Robert Abela kompla bir-retorika u l-messaġġi negattivi quddiem folla isterika fejn ma naqax l-ajjat ta' Viva l-Labor u ibbujjar għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech ftit tal-ġimgħatilu. Messaġġi politiċi waslu wkoll mis-Segretarju Ġenerali attwali tal-General Workers Union, Joseph Buġejja, li minkejja kull tentattiv li għamel fl-aħħar snin biex jipprova joħroġ lill-Union bħala waħda distakkata mill-politika partiġana, ippermetta li ssir din l-attività fis-sede uffiċjali tal-Union u spjega li l-General Workers Union kienet parteċipi f'numru ta' wedjiet li ressaq il-Labor fil-manifest elettorali tiegħu għalkemm naqas milli jgħid jekk inxemm l-istess impenn fit-tfassil tal-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista u dan meta bħala Segretarju Ġenerali u aċċetta wkoll li l-Union terġa' tiżżewweġ mal-Labor bl-appelli ċari u diretti biex il-membri tagħha jivvotaw lil-Labor.